Osit u sa kelmu ftit dwar din l-esperjenza tiegħu fuq tal-linja fil-rabta ma' dal-avveniment tal-Valentine Day. Osit, kmini ta' għadu pratikament li għadjam kont impenjat ħafna fuq tal-linja biex tfarraħ in-nies. Xi tgħidilna dwar din l-esperjenza? Kienet għalija verament esperjenza sabiħa ħafna li kelli l-opportunità li kifet nferraħ in-nies għax ifhimni mhux ħaġa ta' normali. Kun għaddej fuq tal-linja sej 7:30 filgħodu sejjer ix-xogħol, 2 filgħodu għadek tibda kollok naqra għajja u jisu ħeġġa biex mur għax-xogħol taf kif. Sib il-mużika naħseb għalija kieku jien toġobni. Nieħu gost nisma' xi ħadd idoq, naħseb wara jkun 9:30 filgħodu bdejt indoq jien. Fimt? So għalija kienet vera xi ħaġa sabiħa. L-anzel miegħi kienet idomni li naqra l-kaħon, idomni naqra l-beat. U provajna anki bdejna bil-mod u kif il-ħin jisir. Bejna naġu naqra tempo iktar u nferħu n-nies sa fil-għaxija ġifieri. Nduqqu naqra fas u hekk kulħadd iċċabċab magħna u kulħadd kompla magħna. Kelli overall vera ġimgħa timrija mużika sabiħa. Aħna kellna esperjenza qasira dalgħodu u rajna xi filmati tiegħek. Ovvjament filmati li marru viral u tista' tgħid li kulħadd beda jsejjaħlek Osit tal-linja li jfarraħ in-nies kif qed ngħidu. Sa ċertu reazzjoni li ħadna aħna stess. Sibna minn anzjani sa żgħar li emozjonaw ruħhom fis-sens li kienu ftit xukjati imma fl-istess ħin. Kien hemm wieħed issa dalgħodu għallinna toqilna waħda country, tant kien beda jidħol fiha u jkanta magħna. Telef il-bus stop, telef l-stage, kellu jerġa' jinżel l-stage kif tagħmel tajjeb. Kellu jmur lura. Ma sabiħni għajt l-affarijiet kuljum. Xi tgħidilna dwar ir-random passenger kif jafu forsi mhux biss il-Maltin imma anke barranin fil-futur fil-jiem li ġejjin. Fimmi, random passenger kienet xi ħaġa spontanjament. Għala, fimmi, di kienet daqsxejn miftiem, għamilni għal tal-18 u għal-nies biex nħajmu daqsxejn l-atmosfera u nferħu n-nies biex jinżlu kollha l-belt. Anki public transport biex jibdaw jużaw il-public transport għal-belt. Di ta' random passenger kienet vera random, anki n-nies barranin, ġifieri, jena titkoll bil-qiegħda fuq train u bdejt inkanta ma' xi ħadd li beda jdoq bħali, ġifieri, u jien bdejt inkanta magħhom. L-lum ġurnata tkammil 160 miljon view fuq Facebook għamil xi ħaġa sabiħa li għadha tixxerred sal-lum kif fil-bidu ta' Jannar li kien saqsewni x'telgħu mort fuq page waħda kienet 92 miljon fuq page waħda. Illum tipo rajta kienet 92,800,000 oħra. Zidu 800,000 review oħra mill-aħħar darba li rajta. Ġifieri ngħidlek fil-ħajja jekk iżżomm xi ħaġa mużika f'ħajtek ngħidlek ma tkorrix ta' hekk ngħid. Ġifieri taħseb li n-nies ma jeħdux bil-kbira biex fil-jiem li ġej jerġgħu jaraw mowtxhom lil Osit bil-kitarra. Ifhimni, kien hemm ħafna nies li ġew fuqi tieħed inta tagħmilha kull ġimgħa. Ifhimni għalija kienet esperjenza verament sabiħa. Why not? Maybe forsi nerġa' narawkom xi ġimgħa oħra, issa naraw. Għalija ma ddejjaqx, vera ħadd gost, kelli rispons vera tajjeb mingħand in-nies. Ġifieri ħadd Finalment forsi Osit din biċċa xogħol ma kienx biċċa xogħol tiegħek biss, forsi xi ringrazzjamenti biex tixtieq. Ħafna nixtieq nirringrazzja tal-18 il-organizzaturi tagħhom kollha li għajnuna. Kellna lil Lawrence magħna li għajna ħafna fil-bord biex nirringrazzja grazzi ħafna. Il-YouTube Entertainment li l-Ansel da miegħi ġejna sħiħa u il-Public Transport Month tal-corporation tagħhom. Verament kienet xi ħaġa
li mxiet kif suppost, kif ngħidha jiena, għax inti jekk tipprova tagħmel xi ħaġa u kulħadd jgħinek, tmexxi u kulħadd hu gost. U hekk kienet mill-bidu sal-aħħar. Mill-bidu sal-aħħar millu bnejna sakemm spiċċajna kollox good vibes, kull darba li ntalgħu fuq tal-linja, id-driver jisu jkun jaf bina, jagħmilna daqsxejn l-ispazju. In-nies jisu mhux kulħadd kien jaf bija. Kien hemm ċertu nies li jissegwu il-pjani tal-B18 għax kienu tal-lina flok tal-linja mill-15 tal-20. So, ma mhux kulħadd raħħa. Kien hemm ħafna nies kienu sorpriżi u hemm ħafna nies li ma kienu xafu xejn. Kellna ħafna reactions differenti. Grazzi lejna u jalla kif ngħidu n-nies ikunu sorpriżi bil-preżenza ferħija tiegħek. Grazzi lilkom tal-li qegħdhom kompli magħna, vera kienet nispera ħadd gost ukoll. Le, esperjenza. Naħseb minn din l-esperjenza dal-għodu differenza mawżin tal-linja. Ħadd gost, atmosfera sabiħa, kellhom sopru meta nitilaf tal-linja jkun hekk.